Iżis aħwa Maltin u għawċin madwar Malta u għawdex, ovvjament dawk l-aħwa li intom issegwuna minn pajjiżi oħra għal service tal-lejla tal-dan l-erba. Brother Ruben Ejaziebi, dan huwa Ruben Chantar li forsi xut minnkom itsawgu anka fuq Facebook il-mur evangelizza ma' toroq. Huwa wieħed mit-tfal fidili l-mulejtan il-grazzja li nara jikber u jkompli jissaxħa u jwettaq il-pjan tal-alla fħajtu. Alleluja, naf il-mulej għandu kelma li ħajtkellem minn fommu. Isimaw. Thank you. Grazzi Ġesu. Gloria dejjem lil-mulej. Issa li ftitni prietka bil-grazzja talla. Però ngħidilkom il-verità aktar mu qed jgħaddi żmien meta niġi biex nagħmel preach nħoss iktar responsabilità ta' dak li jiena nkun se ngħid. Għaliex faċli li wieħed jipprietka. Imma mbagħad irridu ngħixu dak li nippritkaw. Il-kelma talla fil-kelma tallem ħafna passaġġi fejn il-kelma tgħidilna eżaminaw lilkom infuskom. Qarblu lilkom infuskom, iċċekkjaw lilkom infuskom. Hemm ħafna passaġġi fejn il-mulej jiġbdilna l-attenzjoni biex nagħmlu dan. Bħala awliedu l-missier jgħidilna permezz tal-kelma eżamina lilek innifsek. U mhux darba fis-sena, jew darba fix-xahar, imma rridu nagħmlu dan kuljum. Għaliex faċli il-bniedem ikun minn għalih miexi fi triq it-tajba, imma fil-verità ma jkunx. By the way, il-messaġġ tal-lum huwa aħna reliġjużi jew nies spiritwali. Il-mulej jridna li aħna nkunu nies spiritwali. Però meta tiġi biex tiddixxerni bejn reliġjon u l-bniedem spiritwali, bejn reliġjuż u bniedem spiritwali mhix daqshekk faċli illi wieħed jinduna. Għaliex tant huma jagħmlu l-istess affarijiet kemm il-bniedem reliġjuż kemm il-bniedem spiritwali jagħmel ħafna affarijiet li huma l-istess. Id-differenza kollha hija wieħed jagħmel dak li għandu jagħmel minn qalbu, l-ieħor jagħmel dak li għandu jagħmel fuq barra. Pereżempju biex nagħtikom eżempju l-Fariżej kienu nies li huma reliġjużi galor. Il-Fariżej kienu jsumu darbtej fil-ġimgħa. Il-Fariżej kienu jitolbu kuljum, kienu jintaqgħu għall-laqat kull nhar ta' Sibt, kienu jħallsu d-deċmi, kienu jagħtu l-offerti, kienu jħarsu il-liġi fl-irqaqat tagħha, tagħmilx dik, dik tajba, dik ħażina. Kienu jagħmlu ħafna affarijiet minn daw il-Fariżej. Il-bniedem spiritwali wkoll jagħmilhom dawn l-affarijiet. Ukoll iħallas id-deċma, ukoll jagħti l-offerta, ukoll jitlob, ukoll isum, ukoll joqgħod attent biex jara jekk jidnibx, ukoll li ċabċab fil-knisja u jolli jdejħu jfaħħar il-mulej. Ir-reliġjuż ukoll jagħmilhom. U tajjeb illi wieħed jiena nemmen illi llum l-ispirtu tal-mulej irid ikellem il-Knisja mhux River of Love biss. Imma anke intom li m'intomx parti minn River of Love illi qed tisimgħu dan il-messaġġ. Id-differenza bejniethom hija din. Matthew 23 Ġesu jgħidilhom lill-Fariżej kif se taħarbu l-kundanna tal-infern. Kif? Timmaġina li Ġesu jgħidlek kif ħataħrab mill-kundanna tal-infern? Timmaġina li Ġesu qiegħed jistaqsi lilek kif ħataħrab mill-kundanna tal-infern? Għax m'hemmx way out. There is no hope għal dak il-bniedem li jgħix f'reliġjon u mhuwiex vera dak il-bniedem spiritwali. M'hemmx tagħma għalih. Sakemm ovvjament ma jindimx. Il-bniedem spiritwali kif diġà għedna jagħmel l-istess affarijiet, però huwa mmexxi mill-Ispiritu Santu. Jiddispjaċini ngħid illum
maġġoranza kbira ta' nies li jgħidu li il-mulej relazzjoni jrid miegħu u mhuwiex reliġjon, però jista' jkun hemm probabilità li xi wħud minna li jista' jkunu ukoll qegħdin hawn. Minn għalihom qegħdin f'relazzjoni mal-Alla, minn għalihom qed jgħixu ħajja spiritwali, fil-verità qegħdin f'reliġjon. Fil-verità huma maħkuma minn spiritu ta' reliġjon. Għaliex forsi nserħu rasna għax ma bqajniex ħriġna mir-reliġjon Kattolika, allura issa aħna m'għadniex iktar f'reliġjon. Le, dan il-messaġġ illum l-Ispiritu Santu ħajġelna neżaminaw lil nfusna biex naraw aħniex f'reliġjon. Għaliex jekk aħna kemm il-darba qegħdin f'reliġjon u mhux ħanirranġaw l-affarijiet, hemm ċans kbir illi nitilfu ruħna u s-salvazzjoni tagħna. U faċli bniedem ikun miexi fi triq it-tajba bħal meta għandek żewġ rails u minna ħadd ix-xiftja naħa l-oħra. Jidhru li huma l-istess, però fl-aħħar ma jwaslux fl-istess post. Għalhekk tajjeb illi noqogħdu attenti. Pereżempju, ħanagħti eżempju biex naraw naqra x'inhuma l-affarijiet li jista' jkun qegħdin jillidjawna biex inkunu nies reliġjużi. Sa nerġa' ngħidilkom, dan il-messaġġ mhux biex jikkundanna lilek jew lili, dan il-messaġġ huwa biex l-Ispiritu Santu iġibna wiċċ imbuix mal-verità, mar-realtà illi aħna qegħdin ngħixu fiha llum. Għax l-Ispiritu ta' huwa spiritu ta' ħelsien. U jekk narfu l-verità, kif jgħid Ġwanni kapitlu 8 vers 32, jekk narfu l-verità, il-verità teħlisna. U llum irridu nħarsu lejna nfusna, mhux lejn ta' ma' ġembna, mhux niftakru f'dak, mhux niftakru f'dik, imma dan il-messaġġ huwa għalija. Għax irrid nirranġa l-affarijiet mal-mulej. Biex nagħti eżempju, pereżempju bniedem li huwa reliġjuż jażel li jżomm offiża. Għaliex? Għax jinteressaħ biss dak fendi l-Ispiritu Santu. Il-bniedem reliġjuż moħħu biss kif ħajidher fuq barra, moħħu biss kif ħajaraħ il-bniedem, moħħu biss kif ħajaraw il-leaders, il-pastor, moħħu biss biex jagħti impressjoni tajba, però mhux daqshekk moħħu kif qed jara Alla fil-mument partikolari. Għalhekk huwa importanti ħafna. Huwa importanti ħafna li noqogħdu attenti mill-offiża. Għaliex l-offiża tiġi direttament fil-qalb. L-Ispiritu Santu meta aħna irċevejnieh f'qalbna. Naqblu hawn? L-Ispiritu Santu ġi fil-qalb. Meta l-offiża tiġi tħabbat u nassigurakom li l-offiża tiġi fuq kulħadd. Inkluż ġiet fuq Ġwanni l-Battista, illi prietka lil Ġesu, illi mar qabel Ġesu, illi ra l-Ispiritu Santu nieżel fuq Ġesu. U meta kien qiegħed il-ħabs, ġa dik it-toqba, u qed jisma' Ġesu kemm qed jagħmel mirakli, kemm qed jagħmel eġubijiet, imma huwa maqful hemm dan tas-sewwa Ġesu. Mela huwa qiegħed hemm barra u jien qiegħed maqful hawn ġew u prittkajt għalih. Dak huwa wieħed mill-akbar profeti jgħidilna Ġesu. Ukoll kellu tentazzjoni tal-offiża. L-offiża tiġi fuq kulħadd, imma tista' ma taċċettaħiex u tista' taċċettaħħa. Meta l-offiża tiġi, awtomatikament ħa tiġi fil-qalb tiegħek. Żomma ġa moħħok fejn hemm l-Ispirtu tal-Alla. L-offiża tiġi fejn hemm l-Ispirtu Santu u inti ħa tasal f'mument fejn ħa tagħżel jekk hux ħażżomm l-Ispirtu Santu jew inkella ħażżomm l-offiża. U ħafna drabi, sfortunatament, nażlu li nżommu l-offiża u nħallu l-Ispirtu Santu jitlaq. U għandna nkunu nafu bħala Kristjani illi l-iktar persuna importanti fil-ħajja tagħna illi rridu nibżgħu għaliha huwa l-Ispirtu Santu. Għaliex huwa hu illi se jwassalna għal jum il-fidwa, għal jum is-salvazzjoni. Jekk titlef l-Ispirtu Santu tkun tlift kollox. Tkun minn għalik miexi fi triq it-tajba u ma tkunx. Hemm probabilità kbira illi jekk jitlaq l-Ispirtu Santu għaliex inti jekk iżżomm l-offiża mhux ħajitlaq mill-lum għal-għada. L-Ispirtu Santu jagħtik ċans tirranġa l-affarijiet, jagħtik ċans tindem, mhux ħajaqbad u jitlaq.
imma jista' jkun illi tkun qed toħon u qed torbotlu idejh biex ma jaħdimx għalkemm ikun qiegħed miegħek. U jekk l-Ispiritu Santu jasar jitlaq, wis probabbli hemm probabilità kbira illi tibqa' tiġi l-Knisja, tibqa' ma tfallix service. Hemm probabilità kbira li jekk l-Ispiritu Santu jitlaq tibqa' tagħti deċma, tibqa' tagħti l-offerta, tibqa' ċabċa, tibqa' tolli jdejk u tfaħħar il-mulej, jaf tibqa' tippriedka, tibqa' tevanġelizza fit-toroq, jew fuq il-postijiet tax-xogħol. Xorta waħda inti, jekk jitlaq l-Ispiritu Santu dawn l-affarijiet tista' tibqa' tagħmilhom. Id-differenza hi li issa m'intix immexxi mill-Ispiritu Santu immissa tissegwi setta regolamenti illi inti qiegħed tagħmilhom biex inti tħossok tajjeb. U meta inti tagħmel hekk mingħajr ma taf inti tkun waqgħet f'reliġjon. Dawn l-affarijiet għandna nagħmluhom, imma għandna nagħmluhom għax inħobbu lil Alla. Għandna nagħmluhom għax inħobbu lil ħutna. Imma jekk taqa' f'reliġjon daw tispiċċa tagħmilhom dawn l-affarijiet, però tagħmilhom biex inti tħossok tajjeb. Tista' tibqa' taqra l-Bibja, tista' tqatta' ħinijiet twal taqra l-Bibja. Xorta waħda tibqa' tagħmilhom. Imma tagħmel dan biex inti nerġa' ngħidlek tħossok tajjeb. L-Ispiritu Santu ma jmurx fejn jitnikket. Pereżempju Efesin kapitlu 4 vers 30 jgħidlek la tniktux l-Ispiritu Santu li intom issiġillati bih għal-jum il-fidwa. La tniktux. La tniktux. Għaliex jekk nikket l-Ispiritu Santu inti tista' tgħid jekk l-Ispiritu Santu jħallik inti bye bye. Apokalissi kapitlu 2 u nitlobkom tmorru miegħi hemm. Apokalissi kapitlu 2 minn vers 1. Dan qiegħed jitkellem Ġesu. Qiegħed ikellem il-Ġwanni għal min ma jafx fuq il-gżira ta' Patmos. Isimgħu Ġesu x'ħajjejt lill-Knisja ta' Efesu. Please iftħu idnejkom u isimgħu tajjeb għax meta naqra din l-iskrittura jiena tkexkix jaqbadni. Għaliex meta tarhom fuq barra daw in-nies x'kienu jagħmlu, tinduna jew inkella tgħid kemm huma nies spiritwali. Ma hija naraw il-verità ta' x'qed tgħid l-Iskrittura. Lill-anġlu tal-Knisja jgħid lil Ġwanni Ġesu li hemm f'Efesu iktiblu hekk. Dan jgħidlek dak li għandu is-seba' kwiekeb li huma is-seba' messaġġiera. Is-seba' kwiekeb fidu il-lemenija. Dak li jimxi fost is-seba' kandelabri. Kandelabri huma is-seba' knejjes. Dak li jimxi f'nofshom huwa l-Ispirtu tal-mulej. Huwa Ġesu Kristu nnifsu, l-Ispirtu Santu nnifsu li jimxi f'nofs is-seba' knejjes. Isimgħu xi jgħid. Jiena naf l-opri tiegħek, naf x'tagħmel u naf x'ma tagħmilx. U l-kedet illi tieħu attivitajiet ta' xogħol impenjattiv, il-kedet illi kienu jieħdu il-Knisja ta' Efesu. Jiena naf l-opri tiegħek u l-kedet li tieħu u s-sabar, il-paċenzja. Għaw xi ħadd għandu l-paċenzja da żgur 100%, speċjalment meta tħares xi drabi kif jitrattawna n-nies barra, da żgur li għandna paċenzja. U s-sabar tiegħek, naf li inti li l-ħżiena ma tiflaħx għalihom, ma nifilħux għal ħażen tan-nies tad-dinja, kollha kemm aħna nagħmluh dan jekk aħna verament Kristjani. Kollha kemm aħna ma nifilħux għal ħażen, kollha kemm aħna jdejjaqna l-ħażen. U Ġesu qed jgħidlek, it's okay, tajjeb, good. Għasejrek, naf li inti għandek is-sabar, tajjeb. Naf li inti busy, tajjeb. Dan kollu jiena nafu.
Naf li l-ħażen ma taħmlux tajjeb. Ma tiflaħx għalihom li ġast tħarrixt il-dawk li jriduha ta' postli bla ma huma u sibtom qarrieqa. Kemm il-darba nagħmlu għadin. Illi nkunu kapaċi niddixxernu min huwa vera fals jew min mhuwiex. U Ġesu qed jgħidilhom tajjeb. Tajjeb li inti taf tiddixxerni min hu profeta u min mhuwiex. Min hu pastor tajjeb, min hu pastor fals. Naf li inti kapaċi tiddixxerni min hu ħuk tajjeb, min hu ħuk qiegħed jimxi tajjeb u min hu ħuk fals. Tajjeb. Mulej qed jaqbel. Bla ma huma u sibtom qarrieqa. Naf li stabart u ġarrabt ħafna. Ġarrabt ħafna. Naf li stabart u ġarrabt ħafna. Underline, ġarrabt ħafna. Minħabba fismi. Naf li stabart u ġarrabt ħafna minħabba fismi u għadek mejjeċ. U dan kollu jgħid jaqbel miegħek il-mulej. Meta tara dan ix-xogħol li kienu jagħmlu daw, kemm kellhom sabar, kemm kienu jiġu qed jippersegwitati, kemm kienu qed jagħmlu xogħol, kif tista' inti tasal tgħid daw spiritwali jew reliġjużi? Qatt ma tista' tasal għaliha, jekk ma jtikx Alla li inti tasal għaliha. Imma simgħu xi jgħid, imma kontra tiegħek għandi li inti ħallejt, tlaqta, abbandonajta l-imħabba li kont u rejt fil-bidu. Kollha kemm aħna, meta tajna ħajjitna l-mulej, konna fis-seba' sema mal-mulej u konna fis-seba' sema mal-aħwa. Inħobbu l-xulxin, naħfru l-xulxin, nejnu l-xulxin, nitolbu għal-xulxin. Dan kollu konna nagħmluh u jalladna nagħmluh. Inti tlaqt l-ewwel l-imħabba lejja u l-imħabba lej l-aħwa. Għaliex wara kollox Ġesu ġie jagħmel? Ġesu ġie biex iwaqqaf relazzjoni bejna u bejn Alla u bejna u bejn xulxin. Xi ħaġa li qal il-pastor nhar-l-erbgħa li għaddew u li bqajna naħseb fuqha illi ħafna qegħdin jaqblu u jafu illi Alla relazzjoni jrid miegħu, però ħarbitilhom ir-relazzjoni ta' mal-aħwa. Ijwa ħarbitilna. Is-sogra ngħid kollha kemm aħna li xi drabi nonqsu minn dik l-imħabba lejn xulxin. Mela issa ġib quddiem għajnejk fiex waqgħet. Mela meta inti qed teżamina lilek innifsek u teżamina lilek innifsek mal-kelma t'Alla u titlob l-Ispirtu Santu jorik fejn inti sejjer ħażin biex iddawwar ir-rotta u terġa' tiġi lejh. Sewwa? Mela issa ġib quddiem għajnejk fiex waqgħet. Irrealizza. Repent, indem. Dullura. Għaliex meta inti taqa' f'sistema reliġjuża li tkun qiegħed tagħmel u qed tagħti darek il-Alla u qed timxi l-qudiem u segwi setta regolamenti u meta inti tidneb terġa' tqum imma tibqa' mixi fi triq il-ħażina. Imma jekk inti ddur lejn Alla b'imħabba lejn il-mulej, b'imħabba lejn ħutek, jekk inti tindem, qomt imma tibqa' mixi in the right direction fi triq it-tajba. Dik hija differenza bniedem reliġjuż miexi fi triq il-ħażina, jidneb, jindem, jitlob il-Alla jaħfillu, però jibqa' miexi fi triq il-ħażina. Mhux l-istess il-bniedem spiritwali. Il-bniedem spiritwali qed iħares lejn Alla u l-iskop tiegħu huwa li jibqa' miexi lejn Alla. Indem. U erġa' bat l-opri tiegħek tal-bidu, erġib daħob lili. Erġib daħob il-ħutek. Għax jekk le. Isimgħu xi jgħid. Għax jekk le, għax inkella niġik u nneħħilek il-kandelabru tal-ħajja. X'inhu? Huwa l-ġieħ. Jekk il-mulej illum qiegħed ikellimna qis li ma websux qalbna, ħablux raskom li kellimna qabilkom.
U jekk inti tħoss li dan il-messaġġ huwa għalik, kif qal il-Pietru, qed jgħid lilek hekk nemmen u meta terġa' lura wettaq lil ħutek. Erġa' qbad l-opri ta' qabel għax niġu nneħħilek il-kandelabru tal-ħajja, il-ġieħ. Jista' jkun li l-Knisja tibqa' teżisti. By the way, jekk ma tafux, din il-Knisja ta' Efesin illum il-ġurnata ma dix teżisti. Għal xiex? Ma nafx. Mhux ħanejt għax ma nidmux. Però Ġesu issihom li jekk ma tindmux niġi u nneħħilkom il-kandelabru tal-ħajja. Din il-Knisja llum ma dix hemm. Qegħdin nitkellmu fuq il-Knisja ta' Efesin. Pawlu l-Apostlu jitkellem fuqha jagħtina ittra kollha laħam tant kemm kienu nies maturi daw fil-mulej. Kienu nies maturi. Jekk tmorru taqraw il-ktib ta' Efesin huwa kollu laħam. X'ġaralhom? X'ġaralhom daw in-nies? Ejja noqogħdu attenti li ma ngħaddux għall ħares qatt minna aħna wkoll. Li fisem Ġesu Kristu ma rrid li tiġri lil ħadd u llum il-mulej irid jagħti spiritu ta' ħelsien fisem Ġesu. U anke jekk stess il-Knisja tibqem, jista' jkun li fajni Alla ma tibqax Knisja rikonoxxuta. Inti li għandek Knisja, inti parti mill-Knisja, imma Alla teħares lejk bħala daqs li kieku m'intix. U Pawlu jgħid fl-ewwel Korintin kapitlu 9 vers 29, kapitlu 9 vers 29 jekk nisejjer żball, jgħidu jiena noqgħod attent li wara li pritkajt il-ħadd ieħor ma nispiċċax issa jiena ikkundannat. X'inhi ikkundannat? Ġifieri li jiena wkoll nitlef il-ġieħ. Li jiena wkoll nitlef il-ġieħ tiegħi wara li xbajt nippriedka issa nispiċċa jiena ikkundannat. Kif ġralhom wisq probabbli il-fatt li ma dix teżisti il-Knisja ta' Efesin. Iżda favur tiegħek għandi li inti tlaqt l-opri ta' dixxiti ta' Nikola. So and so. Mela, kambillu Grizmejna. Il-bniedem spiritwali jaqra l-Bibja, jistudja l-Bibja għal raġuni waħda għax iħobb il-Alla. Irid ikun obbedjenti lejn Alla. Dak huwa l-bniedem spiritwali. Jaqra l-Bibja biex ikompli jsaħħaħ ir-relazzjoni tiegħu ma' Alla. Ħalli ma jidnibx kontra Alla. Mentri l-bniedem reliġjuż jaqra l-Iskrittura imma biex ikollu l-għarfien. U l-Iskrittura tasal qatt ma tbidlu. Għaliex? Kull darba, jaxxaqa, qatt ma jista' dan kiber għaddew is-snin u baqa' fl-istess vizzijiet, baqa' jaqa' fl-istess dnubiet. Għaliex? X'inhu l-iskop tagħna li aħna qegħdin naqraw il-Bibja u nistudjawha? X'inhu l-iskop? Biex nħobbu lil Alla, biex impaxxu l-Ġesu, biex noġbu lil Ġesu, jew inkella biex nibbombardjaw in-nies meta ma naqblux magħhom. Għaliex sfortunatament dak huwa l-bniedem reliġjuż. Illi jfittex illi jkollu l-għarfien għalih innifsu u Ġesu jgħid illi dak il-bniedem li jibni daru fuq ir-ramel meta jiġi l-maltemp ħabbat jiġġarraf u kbira tkun il-qerda tiegħu. Imma dak il-bniedem li jibni daru fuq il-blat, il-blata x'inhi? Il-blat hija l-kelma t'Alla. Meta tibni darek fuq il-blata jiġi l-maltemp jissussak imma inti tibqa' f'postok u ma jċaqalqekx. Jiddispjaċini ngħid illi ġieli nara iva narahom għax kulħadd naħseb illum il-ġurnata għandu Facebook jitfgħu xi ħaġa bardjaw il-ħutom le dik mhux hekk, dik mhux hekk, dik mhux kif fettejt inti jagħmlulek lista daqsix, dik imħabba lejn l-aħwa. Le mhijiex. Jekk vera tħobb il-ħuk, jekk vera nħobb il-ħija nibatlu private message jekk ma naf illi huwa żbaljat. Mhux nibbombardjah quddiem kulħadd. Darba kien wieħed qal li għax nikteb fuq barra ħalli jekk xi ħadd raħ u inti tkun tajtu messaġġ ħażin nikkoreġik mill-ewwel. Tajba l-affari. Jekk vera tagħmel dan b'imħabba, għid li private message u mbagħad nara jien jekk inneħħix jew l-komment.
wara kollox ħalli fidej Alla kollox. Jiddispjaċini ngħid illi ħafna nies illi jmorru għall-arfin illi jfittxu fl-iskrittura u hawnhekk tista' tkun perikoluża illi inti taqra ħafna l-iskrittura u tistudja ħafna mhux qed ngħidlu ħażin, però ma tistax tħalli l-imħabba. Inti taqra l-iskrittura u tintela bl-arfin, però l-imħabba ma tistax tonqos. U li jiġri huwa dan. Jekk ma noqogħdux attenti nistudjaw l-iskrittura u nisimgħu preachers tajbin, imma mbagħad jiġri. Nibdew naraw li hemm nies illi huma żbaljati fid-dottrina. Naraw pastors illi huma żbaljati fid-dottrina. U għaliex nibdew narawhom li huma żbaljati nispiċċaw biex l-imħabba lejhom tonqos. U hemmhekk mingħajr ma taf inti tkun waqgħet reliġjuż għax il-Fariżej l-istess kienu jagħmlu. Kienu professuri tal-iskrittura. Però mbagħad erħilhom jattakkaw lem, jattakkaw il-dak, jattakkaw il-ieħor. Xi drabi aħna l-istess nagħmlu. U mingħajr ma nkunu nafu nkunu qegħdin nattiraw spiritu ta' reliġjon. Persuna spirituali tqabbel lilha nfisha ma' Ġesu. Persuna spirituali tqabbel lilha nfisha ma' Ġesu. Teżemina lilha nfisha ma' Ġesu. Persuna reliġjuża tqabbel lilha nfisha ma' huwa jew moħħta. Il-persuna spirituali dak li ma jagħmilx Ġesu ma tagħmlu xi. Filippin kapitlu 2 vers 5 qis li jkollkom l-istess attitudni ta' Ġesu. Jekk jiena rrid nara fejn jien ma nqabbilx li l-nifsi miegħek. U mbagħad inħares ikraħ lejk. Inħossni tajjeb jiena għaliex jiena aħjar minnek, għaliex jiena naf iktar minnek. U hawnhekk ma morrux il-bot il-parabola tal-Fariżej u l-Pubblikan. Il-Fariżej it-tnejn taqgħu fit-tempju u marru jitolbu. U l-Fariżej beda jirringrazzja l-Alla kemm jien tajjeb. Nisik ħajr mulej li jiena m'iniex bħal bqija l-oħrajn, jiena nsum, jiena nitlob, eċetera, eċetera. Il-Pubblikan laqas fel-aħjol li għajneħ li l-mulej beda jagħti fuq sidru u qallu ikollok ħniena minni. Dak huwa l-bniedem spiritwali. Dak huwa l-bniedem illi qabbel lilu nnifsu ma' Ġesu. Ġesu x'jgħidilna illi kienu illi ġi ġustifikat. Min ġi ġustifikat min ammetta illi huwa għadu ma wasalx. Meta paragona lilu ma' Alla, għallu jkollok ħniena minni. Għax għadni wisq il-bot minnek. Jekk inti trid tipparagona lilek innifsek ipparagonak ma' Ġesu. U nassigurak illi issib li għadek il-bot ħafna. U għandek ħafna x'tirranġa, għandek ħafna x'nirranġa. Meta niġi biex nqabbel lili ma' Ġesu. Jekk jien għadni naqaf ir-rabja, Ġesu ma kienx jaqaf ir-rabja. Jekk jien għandi tendenza kbira nieħu affiża, Ġesu ma kienx jieħu affiża. Jekk jiena ġitni tentazzjoni li nikdeb, Ġesu qatt ma gideb. Imma jekk jiena gdibt kemm qatt jonqosni mulej biex jiena niġi bħalek. Jekk jiena ħadd affiża kemm qatt jonqosni mulej ikollok ħniena minni. Għaliex qatt jonqosni ħafna. Il-nidem reliġjuż ifittex il-ħuħ biex jikkritika lil-ħuħ, jikkritika l-oħtu, iħares leħ u jgħid kemm inħossni tajjeb. Kemm inħossni iktar aċċettat minn Alla jiena. Għaliex hija waqaf adulterju. Jiena ma waqajtx. Għaliex hija waqaf iż-żina, waqaf il-fornikazzjoni. Jiena ma waqajx, bir-raġun. Tajjeb illi waqaf il-fornikazzjoni? Le, ħażin 100% u jekk għamiltek, indem. Però jista' jkun illi meta lilek in-natura sejjaħlek u inti ddur fuq il-lemin jew fuq ix-xelluk, issib il-min. Ma dak il-bniedem ma kellux il-min isib. Tajjeb le, ħażin. Ma għaliex inti issa x'inti m'intix fl-istess linja tiegħu, allura issa ħan ikkundanna ħan nitfalu l-ġebel. Hija jien. Forsi hija seraq.
Tajjeb għamel le ħażin. U jekk inti sraqt indem. Imma forsi saraq biex jiekol. Bir-raġun inti tikkritikah, bir-raġun jien nikkritikah għax niftaħ il-friċċ u l-affarijiet jaqgħu fuqi daqskemm jien nbierek. U forsi hija m'għandux għaxja llejla. U Alla daw l-affarijiet jarhom fina. Jara qalbna l-fejn nisejra. U wara ma taħsibx li Alla jieħu pjaċir. Forsi bniedem sfortunatament tela għad-dinja. U issa nażlu li għax tela għad-dinja naqtawh minn mana, naqtawh mill-lista għaliex dak m'għadux parti mill-Knisja, dak reġa' mar fil-ħażen. Okej, nifhem illi l-mulej jgħidilna biex ma nixxirkux ma' ċertu nies li qed jgħixu fid-dnub, però ma rridux ninsew illi Ġesu jgħidilna wkoll illi għal dik in-naġa l-mitlufa jiena nitlaq id-99. U meta nsiba netfaħħa fuq spalti u nifraħ bi aktar milli nifraħ bik. Dik hija l-verità. Il-bniedem reliġjuż ħsibu biss biex imaqdar. Il-bniedem spiritwali ħsibu biex jolli lil ħoħ. Jekk qiegħed jitbaxxa ħoħ, jekk qiegħed imkisser ħoħ, il-bniedem spiritwali jtieħ kelma ta' kuraġġ, jgħinu jitla' l fuq, jgħinu jħossu tajjeb, jerġa' jipprova jġibu lejn il-Knisja. Imma l-bniedem reliġjuż imaqdar il-ħoħ, jikkritika lil loħtu. U din sfortunatament naraw anke knisja l-knisja. Sfortunatament naraw anke pastor il-pastor. Illi wieħed jakkuża affarijiet li ma jistax jifhem għax ma jafx hemm fil-qalb ta' ħadd ieħor. Imma basta ngħidu dak li qed jagħmel għall flus qed jagħmel, li ieħor dak li qed jagħmel biex jisraq in-nies, li ieħor dak li qed jagħmel biex ikollu l-fama. Faċli ngħiduha. Faċli mmaqdruhom in-nies. Imma aħna ma nafux il-qalb tan-nies. Għalhekk kif jgħid fil-Ktieb ta' Ġob, kapitlu 36 vers 5, Alla ma jmaqdar lil ħadd. U jekk aħna nies illi rridu verament ngħidu li għandna relazzjoni ma' Kristu, ma rridu maqdru l-ħadd. Korintin, l-ewwel Korintin kapitlu 4 vers 5. Ejjew immorru hemmhekk. Incredible kemm xi drabi nkunu imqarqin. Nkunu minn għalina din tajjeb. Mela xettilkom l-ewwel Korintin kapitlu 4 vers 5. Isimgħu xi jgħid. Għalhekk tiġġudikawx qabel il-waqt sa ma jiġi il-mulej. Xi darba ħadd iġġudika. Ma meta jiġi l-mulej. U għat joħroġ fid-dawl dak li hu moħbi fid-dlam u jikxef il-femiet mistura tal-qlub, jiġifieri il-mottivi ta' dak li inti tkun għamilt. Ħajjiġi dak il-jum fej il-mulej, dak li għalik huwa ħadd mu qed jaraħ, xi darba ħajjoħorġu fil-beraħ. Ħajjiġi dak il-jum fejn il-mulej ħajjikxef meta aħna nkunu f'kamritna bil-laptop qudiemna x'naraw u x'ma narawx u mbagħad niġu nippreżentaw ruħna tajbin fil-Knisja. U jista' jkun mhux qed nitkellem għal hawn, jista' nitkellem ġenerali. U mbagħad niġu nippreżentaw ruħna tajbin fil-Knisja jekk ma nitilgħux fuq il-pultu nitolbu. Ħajjiġi dak il-jum li l-mulej ħajjikxef kif inti kont taġixxi d-dar ma' martek, ma' żewġek, u mbagħad kont tagħti impressjoni fil-Knisja kemm inti ħowli, kemm inti qaddies. Jekk ma tindimx, ħajasal dak il-jum li l-mulej jikxef dak li inti għandek fid-dlam illum, dak li jien għandi fid-dlam illum. U ħajikxef il-femiet mistura tal-qlub, dak li inti għamilt għal xiex għamiltu. Faċli nitlaw għal xiex tlajtaw jien. Għal-fama. Xi darba l-mulej ħajgħid li għalfejn tlajtaw jiena. Xi darba ħajjikxifni l-mulej għalfejn tlajtaw jien. Jekk mhux biex ikolli l-fama, jew biex nakwista l-flus, jew biex joqogħdu jfaħruni, għal xiex tlajtaw. Għalfejn qed nipprova nagħti messaġġ. Għalfejn għamilt il-karità biex nider qudiem in-nies,
biex in-nies tfaħħarni. Xi darba l-mulej għad jikxifhom daw l-affarijiet. Żommuha ġo moħħkom din, illi one day il-mulej ħajikxef, ħajoħroġ fil-beraħ. Jekk ma nirranġawx l-affarijiet, jekk ma nindmux, jalla ħadd ma' reliġjuż aw ġewta. Ma xi darba il-mulej kollox ħajoħroġ fil-beraħ. U nassigurakom li f'dak il-jum ikun hawn ħafna sorpriżi. U mhux ta' xejn il-mulej jgħid f'Mattew kapitlu 7 vers 21 illi jiġu ħafna qudiemi dakinhar. Ħafna. Ħafna. U jgħidu li fismek pritkajna mulej, fismek ħabbarna, fismek keċċejna xjate, fismek għamilna daw l-affarijiet bil-fors. Imma għamiltuhom mhux bimħabba. Għamiltuhom mhux bimħabba, għamiltuhom għal-fama. Għamiltuhom biex takkwistaw. Għamiltuhom biex in-nies tfaħħarkom. Itilqu minn qudiemi, jiena lilkom qas biss nafkom. Tal-biża meta tibda tara daw l-affarijiet. Kemm għandna bżonn kull jum neżaminaw lil nfusna. Għaliex faċli fuq barra, nidru mod, imma minn ġewwa li taħares lejna kompletament differenti. Faċli niġi hawn, niftaħ il-Bibbja u nolli hawn nitlob. Il-bniedem spiritwali dawn l-affarijiet ma jagħmilhomx, anzi jagħmilhom bil-biża' t'Alla. Bir-rispett leh, jagħmilhom bimħabba. Jekk stess jitla' jipriedka l-mottiv tiegħu huwa tajjeb biex jagħti glorja l-mulej biex jgħin il-laħwa. U dik hija li tlabt il-mulejjin illum. Qedlu mulej, naf li l-ġisem ikollok tentazzjoni, il-ġisem ikollu tentazzjoni, jipprova jieħu l-glorja u imma tlu jiena mulej jiena mhux dan irrid. Imma jiena rrid illi ngħin il-laħwa. Għax ma rrid il-ħadd jiġi mqarraq. Jekk immaqdru l-xulxin, jekk niġġudikaw il-xulxin, xi darba huwa li ħajġġudikana. Ħa ngħidilkom, il-ħniena li aħna ħanirċievu mingħand il-mulej jiddependi kemm aħna ħennejna l-xulxin. F'dak il-jum, il-ħniena li ħatirċievi mingħand Alla tiddependi kemm inti ħennejt għal ħadd ieħor, kemm inti ħfirt il ħadd ieħor. Il-persuna illi m'għandix imħabba li hija maqbuda f'reliġjon għaliex ir-reliġjon hemm twaslek biex tixxiflek l-imħabba u dak li tagħmlu biex tħossok tajjeb int kif diġà tkellimna fil-bidu. Il-persuna li titlob nassigurakom għalhekk ħafna nies illum ma jirċevux. Għaliex? Għaliex l-imħabba sparixxiet minn ġo fihom. Għandek Galatin kapitlu 5 vers 6. Li jgħidlek il-fidi taħdem permezz tal-imħabba. Għandek fidi, għandek imħabba. Fidi waħedha ma taħdimx, l-imħabba waħedha ma taħdimx, imma meta taqgħadhom fl-imkien. Mbagħad hemmhekk it-talb jinstema'. Għalhekk Ġesu jgħidlek qabel ma tella l-offerta tiegħek mur sib il-ħuk urranġa miegħu. Mur sib il-loħtok urranġa magħha. Ħalli meta tiġi titlobni jiena nkun nista' ngħinek għax inkella għażiż qed torbot li jdejja u jiena lilek ma nistax ngħinek. Il-fidi mhijiex biss kemm nagħmel mirakli, il-fidi mhijiex biss kemm il-mart li ma jmissnix, il-fidi mhijiex biss kemm jiena naf min jien fi Kristu, il-fidi mhijiex biss jiena kemm nemmen fl-eżistenza ta' Alla. Trid tkun taf il-fidi tiegħek kemm kbira ipparaguna mal-imħabba li għandek. Jekk l-imħabba tiegħek qed fuq, mela l-fidi tiegħek qed fuq. Jekk l-imħabba tiegħek niżlet hawn isfel, mela l-fidi tiegħek niżlet hawn isfel. U Alla lej dak ħares kemm għandek fidi. Mhux kemm kapaċi nkaċċu xjaten, mhux kemm kapaċi nfejqu l-mart. Imma kemm aħna lesti li nħobbu lil xulxin biex inkunu obbedjenti lejn il-kelma t'Alla. Wow, mxejna l-qoddim, proset. Vera mitluf biex mux għat nara. Jgħat qoddimi jgħazat. Semawni, laħwa. Persuna reliġjuża dejjem tfittex l-approvazzjoni tal-bniedem.
li tinoġob mill-bniedem. Persuna spiritwali tfittex li tinoġob minn Alla. Persuna reliġjuża lesta li toġob mill-bniedem imma ma jinteressaħix li mhix toġob mill-Alla. Għandek predikaturi, sfortunatament, ma jipritkawx kollox biex ma joffendux nies, biex ma jkeċċux in-nies minn ġol knisja, biex in-nies toqgħod faħħarhom, biex jinoġbu ma' kulħadd, biex in-nies ma tikkritikahomx. Tafu xi jgħid Pawlu fil-Ktieb tal-Galatin kapitlu 1? Jgħidlek li kieku jiena infittex li noġob il-bniedem ma kontx inkun għaddej ta' Kristu. Mela ejja nżommuha f'moħħna din. Li meta aħna nipprovaw noġbu lil bniedem dak li aħna nagħmlu, ma nkunux qed inkunu għaddejja ta' Kristu. Simple as that. Jekk jiena nfittex li nipprova ninoġob mal-aħwa, nipprova ninoġob man-nies, qed naħbi l-verità tal-kelma talla ħalli ma nitlifx ix-xogħol tiegħi. ħalli l-familja tiegħi li jiena issa nwielet mill-ġdid ma nitkellimx fuq il-mulej, ħalli noġob lilhom, ħalli ma jikkritikawniex, ħalli ma jgħajrunix. Ma rridux nistgħu xi Ġesu wara kollox li jiena mhux il-paċi ġejt inġib imma s-sejf. Ġejt nifret il-lom imma l-bint, il-missier imma l-iben, u n-nies tiegħi kollhom in-nies ta' darhom stess dewwa tagħhom. Il-min irridu noġbu lil-mulej, jew irridu noġbu lid-dinja. U kieku stess titlef ix-xogħol għax tippritka l-Kristu, għax tgħid il-verità. Naħsbu aħna li mhux kapaċi Alla jtina ġob għal 4 darbiet aħjar milli għandna? Nitilfuh il-ġob, so what? Imma għattu ħadd ma ħajwaqqafni milli nkompli nippritka l-Kristu. Mela, persuna reliġjuża tħares lejn Alla bil-biża'. Illum waqt li beda jitlob il-pastor qal ħanġibulek daw id-deċmi u l-offerti mhux bil-biża'. Tajt kasu għax huwa parti mill-messaġġ. Tajt kasa, x'kieku jaf taħrablek bħal ħafna oħrajn. Però persuna reliġjuża tħares lejn Alla bil-biża'. Ma nagħmilx dik, ma nagħmilx l-oħra, niġi l-komunità għax nibża mill-mulej. Nagħti d-deċma li ma jmurx nieħu xi kastik, għax inkella Alla jieħu għalih. Immur nevanġelizza għaliex jekk ma nagħmilx hekk, issa Alla jgħodha kontra tiegħi. Nassigurak li jekk aħna naħsbu b'dan il-mod m'għandniex relazzjoni mal-Alla. Aħna rridu nagħmluhom dawn l-affarijiet, rridu niġu l-komunità, rridu nevanġelizzaw, rridu nagħmlu opra ta' karità, imma mhux għax Alla nibżaw minnu, qisu l-bojja li kif nisbaljaw jaqtanna rasna. Imma nagħmlu dawn l-affarijiet għaliex nagħmluhom b'imħabba lejn Alla għax għandna relazzjoni ma' Ġesu Kristu. Ġesu li għaqadna mal-Alla l-missier u għamilna ħaġa waħda miegħu. Illum Alla huwa l-papà tagħna, huwa missierna jekk aħna wildi mill-ġdid. Kif jista' missierek jekk ma tagħmilx dik, bum, jekk ma tagħmilx l-oħra, bum, jekk inti tnibt issa nħossni kundannat. Le, u jekk hawn xi ħadd qed iġor spiritu ta' kundanna. Please, moħħok hemm, indem immedjatament u ftakar li Alla huwa missierek, mhuwiex il-master tiegħek, mhuwiex il-bojja tiegħek, imma huwa d-dedi, huwa l-papà. U dejjem les biex jaħfillek. Żbaljajt kemm żbaljajt, naħsbu aħna illi Alla ma kienx jaf kemm ħan iżbaljaw wara li nitwildu mill-ġdid da żgur li kien jaf. Ma xorta laqana. Sakemm hemm indiema aħna jaħan nimxu l-qoddim. Importanti li nindmu. Daw eżis aħwa aħna rridu nagħmluhom. Jekk irridu ngħixu ħajja f'relazzjoni ma' Alla u nkunu nies spiritwali, illum huwa mument li nagħmlu repentance. Il-mulej illum
mhux ħajkxifna kif aħna ngħixu ta'. Illum ħajdilja miegħek personalment. Il-mulej. Fejn ħadd mod jarak. Fejn ħadd ma jafx inti. Illum il-mulej ridna nagħmlu ġest ta' indima. 2 Korintin kapitlu 3 vers 17 jgħidilna u fejn hemm l-ispirtu tal-mulej hemm il-ħelsien. Halleluja. U illum il-mulej rid jagħtina spirtu ta' ħelsien komplutu totali. U għalhekk tajjeb illum nintmu minn qalbna u niftakru anke klim Ġesu. Ejjew għandi intom li tinsabu mħabtin biex bir-regolamenti, bil-liġijiet, bir-reliġjon. Ejja għandi. Ftit mill-affarijiet għax hemm ħafna oħrajn kif tista' tkun imħabbat. Ma waħda mir-raġunijiet hija inti mħabbat bid-dnub, inti mħabbat bit-toqor ta' reliġjon, inti mħabbat bek, inti mħabbat bek, ejja għandi. U jiena neħliskom. Ma come and stay. Mux tiġi u titlaq. Ejja u ibqa. Dik hija l-imħabba tal-Alla lina, eżis. Il-messaġġ tal-lum kien qasir, però nemmen illi kollha kemm aħna kellna bżonnu. U nitlobkom illum biex min iħoss li għandu jiġi u jagħmel talba, namlu talba fl-imkien ta' indima biex nibdow paġna ġdida. Ejjew ħalli namlu talba fl-imkien. Ħalli l-mulej jagħtina dak l-ispirtu ta' ħelsien. Ħalli ma nibqgħux maqbudin f'dik ir-reliġjon. Però qabel ma niġu għal dan nixtieq illi nindirizza lilkom eżis ħuti, eżis ħbib tiegħi illi qegħdin tarawna jekk għadkom qatt ma mirtu l-Ġesu Kristu bħala s-Sid u s-Salvatur tagħkom. U forsi tħobbuh b'xi mod, tippruvaw toġbuh b'xi mod, irrid infakkarkom illi aħna ma nistgħu qatt noġbu lill-Alla għax mhux aħna ma x'għamelu għalina, mhux nagħmlu aħna għalih. Irridu naħdmu għalih għax inħobbuh, imma mhux biex inkunu aċċettabbli qudiemu iktar minn ħadd ieħor. Għalhekk nitlobkom jekk vera tridu l-Ġesu jkun is-Sid u s-Salvatur tagħkom, ejdu din it-talba issa stess miegħi pastor għalli jista' jkun m'hemmx it-talba qiegħda isfelex dik nar ma nafx. Ok, ma lessa it-talba ta' salvazzjoni jibadu ilkom link. Nirringrazzjakom illi kontu magħna. Kunu magħna nhar is-sibt li ġej fis-7 ta' filgħaxija u l-ħadd fl-10 ta' filgħodu kull nhar terba' fis-7 ta' filgħaxija. Għalissa l-paċi